Stuart Diakono kien bniedem ta' qalb kbira li bil-kwalitajiet pożittivi tiegħu attira madwaru grupp kbir ta' persuni. Matul ħajtu b'ħidmietu, Stuart irnexxielu jaqgħad gruppi ta' persuni minn aspetti differenti tal-ħajja biex flimkien jagħmlu dak li jħobbu b'mod speċjali fl-isport. Kien dan wieħed mill-messaġġi ewlenin fl-omelija waqt l-aħħar tislim mal-Stuart Diakono, wiċċ familjari, ikona tax-xena tal-futsal lokali li fi kliem iċ-ċelebrant kien jikkuntenta ruħu bil-kuntentizza ta' ħaddieħor. L-aħħar tislima lil Stuart li kellu biss 35 sena ingħatat il-ġimgħa wara nofsinhar fil-Knisja Arċipretali u Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar li kienet mimlija persuni li matul ħajjithom ħadmu jew qasmu l-esperjenzi tagħhom miegħu. Sfortunatament huwa telef ħajtu wara li għall-aħħar xhur kien jinsab rikoverat fl-Isptar Mater Dei minħabba komplikazzjonijiet f'saħħtu li eventwalment eskalaw. L-aħbar ħażdet lid dilettanti tal-futsal lokali u anke liż-żabbarin. Kienu mijiet dawk li selmu l-memorja ta' Stuart Diakono fuq il-medja soċjali b'diversi posts li jfakru l-kontribut uniku li hu ta' fix-xena sportiva tal-futsal. Diakono ddedika ħafna minn ħajtu fl-amministrazzjoni tal-isport u fl-aħħar snin ħadem mal-klabs tal-futsal ta' Żabbar St. Patrick, Lija, Valletta, kif ukoll it-tim tal-Università ta' Malta. Bid-dedikazzjoni u l-ħidma tiegħu huwa ġab lejn pajjiżna fost l-aqwa talenti tal-futsal li qattra l-kampjonat lokali, apparti li kkonvinċa diversi plejers tal-futbol biex jibdew esperjenza ġdida fil-futsal.